L-Uffiċċju tal-Kummissarju għal Protezzjoni tad-Data multa lil bank HSBC 5,000 euro wara li nstabu ħatja li kien hemm proċessar mhux leċitu tad-data tal-kontijiet ta' impjegat tal-bank. L-impjegat Mark Muscat kien ilmenta li l-bank għamel monitoraġġ eċċessiv tad-data tal-kont personali tiegħu u li kienu qed isegwu l-posts tiegħu fuq social media. Il-bank kien termina l-impjieg ta' Mark Muscat fl-aħħar tas-sena li għaddiet, iżda l-kwistjoni tmur lura għall-2013 meta Muscat kien talab lill-bank biex jagħmel xogħol part-time. Il-management tal-HSBC kellu suspett li dan ix-xogħol kien qed imur kontra l-kundizzjonijiet imposti mill-bank u biex jivverifika dan, il-bank beda investigazzjoni interna fuq il-kontijiet ta' Mark Muscat. Muscat qatt ma kien informat dwar din l-investigazzjoni. Il-Kummissarju għall Protezzjoni tad-Data Xavier Kakija qal li l-bank approfitta mill-pożizzjoni tiegħu li jkollu aċċess għal kontijiet bankarji tal-impjegat tiegħu, xi ħaġa li employers oħrajn ma jistgħux jagħmlu. Dan l-eżerċizzju jkostitwixxi ksur tal-liġijiet tal-protezzjoni tad-data, ikkonkluda l-Uffiċċju tal-Kummissarju. It-tieni ilment kien dwar il-proċessar ta' post fuq social media. Hawnhekk l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall Protezzjoni tad-Data nnota li l-posts in kwistjoni kienu miktuba minn Mark Muscat stess fuq grupp magħluq fuq Facebook li tiegħu Muscat kien l-amministratur. Peress li l-grupp kien jinkludi impjegati tal-bank, m'hemm xejn li jżomm membri ta' dan il-grupp li juru post lill management tal-bank u għaldaqstant kwistjonijiet ta' ksur ta' privatezza fuq social media mhumiex l-istess bħal dawk li involvu komunikazzjonijiet privati. Fl-2017 il-kap ta' riżorsi umani tal-HSBC kien informa il Mark Muscat li l-posts imorru kontra l-proċeduri ta' riżorsi umani, il-ftehim kollettiv u l-policy tal-bank dwar l-użu tal-medja soċjali. Dwar din tal-aħħar kien hemm kwistjoni bejn il-bank u l-union tal-ħaddiema tal-banek. Il-bank kienu kol fetaħ proċeduri ta' livell kriminali kontra Muscat li iżda kienu irtirati wara il-bidla fil-liġi s-sena li għaddiet. Il-Kummissarju tad-Data qal li meta jitqies il-kuntest ta' kwistjoni ta' xogħol li kienet tinvolvi proċeduri quddiem il-qorti, il-bank kellu interess leġittimu li jipproċessa data personali fil-post fuq Facebook. Għaldaqstant il-Kummissarju għall Protezzjoni tad-Data sab li l-bank ħati ta' ksur ta' liġi meta daħal fil-kontijiet bankarji ta' wieħed mill-impjegati tiegħu iżda mhux ħati ta' ksur meta pproċessa data fuq posts fil-medja soċjali. Il-Kummissarju impona multa amministrattiva ta' 5,000 euro lil bank HSBC.